Filwaqt li jisħaq ħafna dwar korrettezza politika, Busuttil għandu ħafna għal xiex iwieġeb u kien skomdu ħafna meta fil-programm Xarabank kien affaċċjat b'dawn ir-realtajiet. Fil-programm li fih kemm jista' jkun ma tkellimx dwar proposti, Busuttil kellu 3 każijiet impoġġija qudiemu li jirrigwardjaw lilu lil Beppe Fenekadami u lil Mario De Marco. Dwar Busuttil, għal 9 snin kien involut mal-kumpanija taż-żejt Shell f'kawża mal-Gvern Malti. Hekk kif laħaq viċi kap tal-Partit Nazzjonalista ftit qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013, kawża ta' 9 snin ingħalqet minnu fih barra mill-qorti bil-Gvern Nazzjonalista ta' 5 miljun euro lil kumpanija rappreżentata minn Busuttil. Inti meta sirt deputat kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm każ illi kien ilu 9 snin biex jiġi maqtuħ fil-qorti. Kif sirt deputat kap tal-Partit Nazzjonalista, il-klijenti tiegħek li kont qed taqbeż għalihom telet kabinett u ħadu 5 miljuni. Ħadu 5 miljuni. U tħallast minnhom dawk il-5 miljuni. Dik hija żgur kwistjoni ta' konflitt ta' interess. Inti mort biss tal-klijenti tiegħek, kif sirt inti deputat kap, il-kabinett aċċetta u approva pagament għal ħlas barra l-qorti ta' 5 miljuni. Inti tħallast minnhom dawk il-flus? Ir-risposta ta' Busuttil kienet li jaħrab milli jagħti r-risposta. Jiġi hawnhekk u jgħid mela ħanna raxxar naqla minn 10 snin ilu, minn 5 snin ilu u jaħseb illi bekk ħajħammiġni. Il-Prim Ministru tenna għal darba tnejn il-mistoqsija tiegħu. Għamel pressjoni biex il-kabinett japprova ħlas ta' 5 miljuni lill-klijenti tiegħu. U dan seta' ħallija l-amministrazzjoni ta' wara u taf meta saret dil-biċċa xogħol? Saret xahar u nofs qabel l-elezzjoni ġenerali illi għaddiet. Aħna sibna ħafna problemi, imma Alla jbirek din il-problema l-kap tal-oppożizzjoni ħarqitu qalbu li isolvija. 5 miljuni li minnhom tħallasu. Dak huma l-fatti. It-tieni każ, f'Xarabank il-Prim Ministru żvela li Mario De Marco, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, għandu kumpanija Ċipru. Dr. Busuttil ukoll għandu nies fih danu li għandhom kumpaniji barra minn Malta, għandu nies Kumpanija dikjarata ta' min? Għandek nies li għandhom kumpaniji barra minn Malta. Dikjarata. Mario De Marco għandu kumpanija Ċipru. Busuttil sostna li De Marco ma kellux kumpanija Ċipru. Però fil-mument tal-prova, meta sab ruħu Dahru Mal-Ħajt li għandu jieħu deċiżjoni, l-ewwel prova jaħrab mis-suġġett u mbagħad mar għal daħka nervuża u prova jiddevja l-attenzjoni b'tentattiv id-disprat ta' ċajta. Iġġelu jirreżenja jekk nippubblikaw il-provi? Mario De Marco għadu kif għamel dikjarazzjoni. Iġġelu jirreżenja jekk nippubblikaw il-provi? Kemm qed indejqek jiena? Bil-fors inti trid li nirriżenja jiena. Iġġelu jirreżenja lil Mario De Marco jekk nippubblikaw il-provi. Dan qiegħed fl-oppożizzjoni jaħseb wara kien kun Prim Ministru trid li nirriżenja ħin kollu. Fl-aħħar net Beppe Fenekadami li rapport ta' inkjesta minn 3 maġistrati kien jinkludi fajl is-siġillat li l-Prim Ministru għadda lill-FIU għall-investigazzjoni. Parti mir-rapport kien is-siġillat, hemm ċaru tont miktub li parti mir-rapport huwa s-siġillat, jirrajtu r-rapport battu għall-investigazzjoni fuq parir tal-imħalfin. Ir-rapport, l-NML lilek, ir-rapport għandu x'jaqsam u hemm investigazzjoni fuq Beppe Fenekadami fuq ħasil ta' flus illi ġej minn droga, illi għejn kumpanija f'dan ir-rigward. Jekk seru l-kap tal-oppożizzjoni, il-gideb kollu li għadu kif qal u l-affarijiet kollha li għadu kif tefa' ikunu who leads by example, ikkaċċi ħissa lil Beppe Fenekadami. Però il-kap tal-oppożizzjoni lanqas dwar dan ma kommetta ruħu li jieħu azzjoni. Ma naqsilx referenza għal dak żvelat il-ħadd li għadda li Gvern Nazzjonalista b'George Puluccino, Ministru responsabbli, naqas l-istandards ambjentali biex iddaħlet il-BWSC. Kollha każijiet li l-kap tal-oppożizzjoni jibqa' la jieħu azzjoni dwarhom u lanqas jikkommetti ruħu li dwarhom issir ġustizzja. Jien ħanejdlek il-fatti kif huma. Għandek id-deputy leader tiegħek li huwa investigat fuq ħasil ta' flus ta' drogi. Qed nerġa' ngħidlek minn hawnhekk. Għandek id-deputy leader tiegħek, għandek deputy leader ieħor li se jiġu ppubblikati il-provi li għandu kumpanija barra, għandek il-George Puluccino illi il-bambin jaf xħawat u inti tiġi hawnhekk tippontifika, inti li ħadd il-commission fuq li rranġajt biex xi ħadd jitħallas 5 miljuni. Ħanejdlek x'inhi s-sitwazzjoni. Hija s-sitwazzjoni ta' Mario. Huma fatti sur kap tal-oppożizzjoni. Huma fatti differenti minn tiegħek, dan huma fatti ċarissimi li huma inkonfutabbli.